L-isptar pre-fabricated li l-Gvern ħareġ tender għalih it-tlieta filgħodu ser ikun qed jitqiegħed fiż-żona tal-isptar Mater Dei. Dan tħabbar mill-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi Carmen Chantar f'intervista fuq ix-Xandir Nazzjonali fejn spjegat li l-isptar San Vincenz de Paul ma ġiex ikkunsidrat minħabba li m'hemmx sodod ta' ITU filwaqt li isptarijiet privati oħra ma ġewx ikkunsidrati minħabba li skonta kienu l-bot. Carmen Chantar spjegat li minkejja li l-awtorità tal-ippjanar tinsab magħluqa, tinsab ċerta li mhux ser ikun hemm problemi sabiex joħroġ il-permess biex dan l-isptar jittella għaliex hi struttura temporanja li kif jgħaddi kollox ser tkun qed titneħħa. Iżda huwa ċar li dan l-isptar fil-kontejners se jkun qed jinfetaħ xarejn oħra għaliex il-Gvern ma jistax juża l-isptar St. Luke's għaliex tal-Vitals u Stewart ħallew il-bini mitluq. Dwar dan, il-Ministru tas-Saħħa assolutament fil-muta. Ħoslu huwa insulti li sparijiet Għalhekk insult. Aħna qegħdin nagħmlu dak kollu li nistgħu biex insalvaw il-ħajjiet tan-nies. Ħoss li insult infaqna miljuni. Għastajtni ċans insaqsik, Ministru. Matul il-jum kien hemm żvilupp ieħor importanti fejn sar magħruf li tabib Frank Portelli poġġa l-isptar St. Philip's għad-dispożizzjoni tal-awtoritajiet biex joffri l-binja tiegħu f'Santa Venera lil poplu Malti fuq bażi non-profit u dan ikun ifisser 300 sodda oħra għal pazjenti u nsista li qed jagħmel dan għax jemmen li l-pazjenti jiġu qabel il-politika. Intant waqt is-seduta parlamentari tal-erba' l-Ministru għax-xogħol u imbonniċi qal li matul il-ġimgħa ta' bejn is-16 u 22 ta' Marzu Jobs Plus irċiviet total ta' 284 formola ta' impjiegi li spiċċaw dan qalu meta wieġeb mistoqsija tal-membru parlamentari Ivan Bartolo.